Il-ħamis l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar approvat il-permess biex tiżarma il-Power Station tal-Marsa. Il-perit tal-Enemalta Godwin Aġus spjega kif dan huwa xogħol li se jsir f'5 fażijiet. L-ewwel fażi li tikkonsisti fit-tneħħija ta' turbini 3 u 4 mistennija tibda f'Jannar 2016. Spjega kif minn 10 żoni se jkunu bis-snejn li se jinżammu li huma l-blok tal-Amministrazzjoni u fejn hemm id-Dipartiment tas-Saħħa u s-Sigurtà. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Fredrika Zoppardi qal li l-permess tal-MEPA huwa pass importanti. Illum kienet ġurnata importanti, bażikament importanti għax għamilna pass ieħor il qudiem. Pass fejn illum ħareġ il-permess biex l-istrutturi kollha li hemm fil-Marsa Power Station jitwaqqgħu. Il-pass li jmissu għalli fil-ġranet li ġejjin se nkunu qegħdin noħorġu it-tenders sabiex jitwaqqgħu dawn l-istrutturi. Zoppardi spjega wkoll li fi ftit tal-jiem oħra se jibdew jitneħħew xi partijiet oħra tal-Power Station tal-Marsa. Nixtieq infakkar ukoll imma li ftit tal-ġimgħat ilu aħna konna diġà ħriġna tenders sabiex uħud mill-istrutturi 3 tankijiet u 2 tiċmini jitwaqqgħu, diġà għandna l-kontrattur qiegħed lest u fil-ġimgħat jew kważi sanka ġranet li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew inwaqqgħu uħud mill-istrutturi eżistenti. Tul il-laqa kien spjegat ukoll kif se jsiru t-testijiet meħtieġa biex materjal bħal heavy fuel oil li jitneħħa mill-Power Station jintrema mingħajr ma jniġġes l-ambjent. Il-case officer tal-MEPA qal li dan il-proġett ħajkollu impatt pożittiv ferm fuq il-kwalità tal-arja tal-lokalitajiet tal-madwar. Il-Power Station tal-Marsa li kienet tuża l-iktar żejt li jniġġes ibniet fl-1930 kien ix-xahar li għadda li din il-Power Station intfiet kompletament.